Fi stqarrija ċara l-istitut li jirrappreżenta lil dawk li jaħdmu fis-settur finanzjarju kien ċar dwar il-Malta Files. Qal li dawn huma bbażati fuq rapportaġġ mhux minnu. It-ton li użaw kien differenti ħafna minn ta' Simon Busuttil li prova jagħti laqta politika partiġjana lil dan il-każ li joriġina minn kompetituri ta' Malta. L-IFSP saħaq li dawk involuti fis-servizzi finanzjarji jaħdmu f'qafas regolatorju tal-ogħla livell u li l-liġijiet ta' Malta kontra l-ħasil ta' flus huma konformi ma' dawk Ewropej. L-istqarrija żiedet tgħid li għalkemm il-politika tat-tassazzjoni tal-pajjiżi Ewropej hija f'idejn l-Istati membri weħedhom, Malta dejjem għażlet li timxi fuq il-mudell tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Dan juri l-proċess ta' kif jiġu inkorporati l-kumpaniji f'Malta huwa wieħed trasparenti għall-aħħar. Fl-isfond ta' dan l-IFSP spjega kif ir-rapporti li ħarġu brabta mal-Malta Files mhuma xejn aqar sensazzjonaliżmu sfrenat u aħbarijiet foloz. Ġie rimarkat ukoll li s-sistema tat-tassazzjoni ta' pajjiżna mhijiex diskriminatorja u ħafna mill-informazzjoni li ħarġet fil-Malta Files kienet diġà pubblikata fuq is-sit tal-MFSA f'dak li għandu x'jaqsam ma' reġistrazzjoni ta' kumpaniji f'pajjiżna. L-istqarrija tal-IFSP segwi reazzjoni ċara oħra mir-regolatur tas-servizzi finanzjarji fil-Ġermanja li wkoll xejjen aħbar falsa oħra lil Bank Ġermaniż Commerzbank ma bidel ebda policy dwar awdituri Maltin. Għal sħaħ il-Partit Nazzjonalista uża din l-aħbar falsa ppubblikata minn The Malta Independent għal gwadan politiku, iżda issa waqa' fuq skiet li jtarrax. Dan wara l-ħareġ biċ-ċar li Simon Busuttil straħ fuq gidba biex jaħdem kontra Malta.